Wara l-vaganzi tal-miliet u l-ewwel tas-sena, it-tnejn irġgħel ta' għall-Parlament bis-seduta mistennija tibda bil-ġurament lill-Andy Allul li ntanżel direttament mill-Prim Ministru fil-ħames kopxi minkemm Roberta Bela ilu mexxej tal-Labour. Proċess deskritt minn ħafna bħala logħba bid-demokrazija minnaħa ta' Bela wara li maħallix lill-kandidati Laburisti stess jikkontestaw għall-elezzjoni każwali wara riżenja ta' Silvio Grixti. Fix-xhur li għaddew Bela diġà uża l-istess sistema biex daħħal fil-Parlament lil Mirjam Dalli, Clyde Caruana, Oliver Scicluna u Jonathan Attart bl-ewwel tnejn saħan sittra tefaħħhom fil-kabinett. U mifhum li l-mexxej Laburista qed jiffaċċja sitwazzjoni interna fil-partit xejn sabiħa f'fazzjoni mużżajra li għadha ma tistax taċċettah bħala leader wara l-ġlieda ta' sentejn ilu kontra Chris Fern biex iwieġeb għal dan u qed jagħżel li jinbotta biss persuni li appoġġaw lilu jew li kienu ta' sfida diretta għal Fern bħal fl-għażla ta' Andy Allul li fl-aħħar elezzjoni ġenerali ikkontestaw fuq ir-raba' distrett meqjus bħala fortizza tad-deputat mexxej. Sa dan it-tant il-ftuħum il-ġdid tal-Parlament fis-sijat li ġejjin ifisser ukoll l-aħħar ġirja qabel l-elezzjoni ġenerali li ġejja. Bil-mexxej Laburista qed jagħżel hu lil min timbotta il-magna tal-partit. Minnaħa l-oħra jrid taħalli l-art persuni influwenti oħrajn fil-Partit Laburista u dan qed iwassal għal rabja kbira fost il-partitarji l-aktar voċiferi.